wara. Kull filgħodu nisma' ħafna min jgħidli oqgħod attent, għassel idejk, ara tweġġa' imma għalfejn dal-għaġeb kollu. Fil-fatt m'għandhomx għalfejn jinkwetaw, però ovvjament hemm raġunijiet għalfejn il-ġenituri jistgħu jkunu konċernati. Ovvjament l-iktar ħajkunu konċernati fuq Mart. Dan l-iktar li fil-fatt ikun problema fl-ewwel ftit xhur jew snin li t-tfal imorru l-iskola. It-tfal feta żgħira ma jkollhomx dak l-understanding ta' kif jittieħed il-Mart. Ovvjament fil-bidu kif jiltaqgħu ma' marda li ma jkunx jiltaqgħu magħha qabel lina ħajjeħduhom mill-ewwel. Jistgħu jkunu wkoll ikkonċernati fuq is-saħħa ta' wliedhom fejn jidħol forsi tip ta' logħob, forsi jekk jistgħux iweġġgħu b'xi mod. Ovvjament kollox jista' jkun, però m'hemmx dubju li l-iskejjel jieħdu l-prekawzjonijiet neċessarji biex dan kemm jista' jkun ma jiġrix. L-indarru li t-tfal jaħslu jdejhom hi xi ħaġa importanti ħafna peress il-ħalsil tal-idejn huwa mod effettiv kif innaqsu t-tixrid tal-mikrobi. Tajjeb ukoll li nagħlmu lit-tfal biex meta jgħazzu jippruvaw jagħmlu dan mal-minkeb. It-tobba jirrakkomandaw li fl-ewwel ġranet tal-iskola ma nagħmlux ħażin li nieħdu lit-tfal tagħna għal vista ta' rutina. Jiddependi ħafna mill-età tat-tfal. Fl-ewwel ftit xhur ta' ħajjithom importanti li iċ-check-ups isiru regolarment. Mela tarbija wara twelid forsi narawha ta' ġimagħtejn biex inkunu ċerti illi qed tiżdied fil-peace, qed tixrob tajjeb, m'hemmx problemi uħsejja żejda fil-qalb, ma baqgħomx dik is-suffejra. Mbagħad narawhom fl-ewwel ftit xhur, forsi ta' xahrejn, 3 xhur u 4 xhur għall-ewwel ftit tilqim, u mbagħad narawhom kull xahrejn sakemm jagħlqu dik is-sena. Minn sena sa sentejn narawhom kull 3 xhur u wara hekk forsi kull 6. Li tfal żgħar ikunu f'rutina hija ħaġa tajba. Tajjeb li ndarruhom iqumu u jorqdu fl-istess ħin, kif ukoll li jieklu dejjem fl-istess ħinijiet. Rutina tgħin mhux biss fl-iżvilupp fiżiku imma anke f'dak emozzjonali. Għat-tfal iż-żgħar ir-rutina hija importanti, fil-fatt hija importanti kważi għal kulħadd. Mhux daqshekk importanti li ħin preċiż, però importanti li jkun hemm ċertu rutina li l-affarijiet isiru dejjem l-istess. Pereżempju, ħajqumu f'ħin li jkun simili, ovvjament ħajmorru l-iskola, meta jiġu lura jintaqgħu dejjem mal-istess persuna, pereżempju ħadd tkun l-omm jew il-missier jew anke n-neni ma jimpurtax. Però dejjem tkun l-istess. Ir-rutina f'dal każ huwa importanti li mhux daqqantaqgħu ma' xi ħadd, daqqantaqgħu ma' xi ħadd ieħor u jkollhom dis-sens ta' insikurità. Din l-istess, imbagħad l-affarijiet li ħajamlu matul il-bqija tal-ġurnata, il-ħin tal-ikel, ma' min se jieklu, min ħajraqqadhom. Eżempju ieħor illi dan ħaddejjem ħadd ikoll bħala familja, ġifieri mal-omm, mal-missier, maħuthom, u mbagħad ħajtlu jorqdu u jkunu dejjem dorrijin illi l-omm ħadd kantalhom xi ħaġa, l-missier ħajaqralhom xi storja. Imma ir-rutina għandha tkun dik iktar milli esattament il-ħin li jorqdu kun 8. It's not that. Iktar importanti li rutina tkun tfisser li dejjem jiġri kważi l-istess format tal-ġurnata. Fl-Istati Uniti l-ġenituri kollha fil-bidu tas-sena skolastika rċevew dokument li fih juri 3 kmandamenti għal sena skolastika b'saħħitha. Nieklu tajjeb, nagħmlu l-eżerċizzju, nillimitaw l-użu tal-apparat teknoloġiku. Tikka aktar fuq saħħtek. Se nwaslulkom 5 punti kurjużi dwar id-diabete. Fid-dinja hawn mal-250 miljun persuna li tbati mid-diabete. Kull sena ir-rata ta' tfal li jiżviluppaw id-diabete tip 1 qed tiżdied b'3%. Dawn jammontaw għal madwar 70,000 tifel u tifla, kif ukoll adolescenti taħt il-15-il sena. Jekk ikollna niddividu dan in-numru b'kemm hemm ġranet fis-sena, insibu li kuljum jitfaċċaw mal-200 każ ġdid. Mit-tfal kollha li jbatu bid-diabete tip 1, wieħed minn kull 5 huwa Ewropew.
filwaqt li wieħed minn kull 4 huwa min-naħa tax-xlokk tal-Asja. Fil-Ġappun biss, f'dawn l-aħħar 20 sena, in-numru ta' tfal diabetiċi irdoppja. Tikka aktar fuq saħħtek għada.